Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. B'investiment ta' 3 miljun euro ġiet inawgurat estensjoni li biha ċ-ċentru ta' distribuzzjoni tal-elettriku ta' Witilajn irdoppja l-kapaċità tiegħu. Fil-fatt dan iċ-ċentru ta' distribuzzjoni issa għandu kapaċità ta' 45 MVA fejn qabel kellu kapaċità ta' 22.5 MVA. Dan iċ-ċentru ta' distribuzzjoni se jkun qiegħed isaħħaħ il-provvista tal-elettriku minn Marsa Skala sa Briżabuġa, inkluż iż-Żejtun, Ħażabbar u Marsa Xlokk. Il-kap eżekuttiv tal-Enel Malta, Jonathan Cardona, spjega li l-investiment kien jinvolvi l-installar ta' teletransformer u l-estensjoni tal-switchgear. Dan sar flimkien ma' xogħlijiet infrastrutturali biex jiġi akkomodat dan l-apparat. Jonathan Cardona stqar li dan l-investiment ikompli juri l-ħidma tal-Enel Malta biex tkun proattiva billi tassigura biżejjed kapaċità ħalli d-domanda l-elettriku dejjem tkun sodisfatta. Aħna l-klijenti tagħna ħinkollu jiżdiedu, ġifieri apparti li qed jiżdiedu l-klijenti anka il-consumption profile ta' kull klijent qiegħed jiżdied illum il-ġurnata. Ħafna nies qed jaqilbu kollox iktar l-elettriku ġifieri biex issaħħan, biex tkessaħ ġej qed jiġu introdotti wkoll electric vehicles, ġifieri iktar ma jgħaddi żmien in-nies il-konsum tagħhom qiegħed jiżdied. Allura id-domanda fuq in-network qiegħda tiżdied u bis-saħħa ta' din l-estensjoni ħankun qegħdin kapaċi nilqgħu għal din id-domanda li qiegħda tikber f'dawn l-inħawi kollha ta' hawnhekk. L-estensjoni ta' dan iċ-ċentru ta' distribuzzjoni taqgħet ma' pjantazzjoni li se jkun qed jinvesti madwar 90 miljun euro fuq partijiet differenti tan-netwerk tal-elettriku li jkopri mill-ħolqien ta' madwar 50 substation ġdida fis-sena sa' interventi fit-toroq residenzjali. Il-Ministru responsabbli mill-Enerġija, Miriam Dalli, irnotat kif permezz ta' dan l-investiment l-Enel Malta se tkompli tassigura servizz ta' kwalità li jlaħħaq mad-domanda li dejjem qed tiżdied għall-elettriku. Dan anke fid-dawl tal-fatt li pajjiżna qiegħed jadotta strateġija tal-elettrifikazzjoni b'miri ambjentali lejn enerġija rinnovabbli. Il-pjan tagħna fejn jidħol is-settur tal-enerġija huwa wieħed vast. Rajna li minkejja l-isfidi kollha nibqgħu nżommu l-prezzijiet stabbli imma ma waqafniex milli nkomplu ninvestu. Kif ser inkomplu nagħmlu wkoll pereżempju bix-xogħol li għaddej fuq it-tieni interconnector u anke bil-ħidma li għaddejja bħalissa biex naraw li nkunu qegħdin nittappjaw fil-potenzjal tal-rinnovabbli offshore. Barra minn hekk l-Enel Malta mistennija tkabbar iċ-ċentru ta' distribuzzjoni tal-imsida u mistennija li jsiru xogħlijiet għal ċentru ta' distribuzzjoni ġdid fin-Naxxar fix-xhur li ġejjin.